Fitxi wilni żmien li xbajt, tant li jissawdni drajt, l-istennija sibtu l-ħadd, it-tieqa tagħti għal ġo x-xaft. Li mgħallem kieku mhux mill-lar, li fal-geddum li jiknas l-art, jekk tiġi ħażina jgur, jekk tiġi tajba ukoll. Se jkolli nħallik għax qed nofsi għadart. Fis-7 u nofsu post kelli niġbor tfal. Tinsiex titfi d-dawl, sakkar il-bib warajk. Jekk Alla jrid mas-seb nerġgħu niltaqgħu. Li kont bdott ajruplan, umri nqattan dakkar is-sħar. Is-sema nobżoq fuq ġdien l-art, forsi mill-bżieq jinbet il-waħd. Lontan nizin nħoss is-sigrat, il-kfif tal-qliti mhux indat. Din il-Madonna t-uniformi ma toqgħod sura fuq qatt bħal Ġuda lil Martin Bus. Ma l-ewwel raġġ li jroddilni qalbi naħliflek li saħin li kelli nkun il-ħaqt wasal. Tinsiex titfi d-dawl sakkar il-warajk. Jekk Alla jrid mas-seb nerġgħu niltaqgħu. Se